Min dan l lawċin li ridu japplikaw għal-karta tal-assigurazzjoni tal-saħħa tal-Unjoni Ewropea jissaw jibdew jamlu dan mill l-isptar ġenerali ta' għawdex. Għalid dan ma għan direttur tal-finanzjament tal-kura tal-saħħa Michel Galja. Galja spiegat li b'dan l-uffiċu li sejkum miftuħ kul narta erba bejn 8 u 7 għar nuf senar sejkunet jaqdim mot aktar efficienti l-lawċin im konsumaturi f-Malta u, u, u kol e nis li jużaw dan il-serviz fawdex. Għalek kaħna ħassajna ħtieġa li il-ċittadini malti li jħieċu fawdex natu dan il-serviz biex nkunu eqreb lejn in nis li jħieċu il-serviz. Fl-2014 asmu aktar min 34.000 kard u bkollox xiċirkolaw għan kważi 200.000 kard. Il-kard istat tintuza fi 27 pajis tal-Unjoni Ewropea kifu kol fin Norveġja, l-Izlanda u l-Inxtinxtajn. Għalja spiegat kem huwa importanti li kull min fuq periodu temporanju ikollu din il-kard kifu kol assigurazzjoni privata tas-saħħa ta' min nejdu nisħu illi inti ta' naħta il-serviz daqs li kiku inti ċittadin ta' dak il-pajjis illi żur Iġviri il jekk s mek tkun kollha bċejn, inti intu talat li tieħu il-saxħa kolla bċejn. Pero jekk kem um, co, pa co payment li jintri ċittadin ta' dak il jgħamil, jis inti t dak il-co-payment. Fistrex wiet għandu jgħamil jek jkollu bżon kura urġenti, izza ma jkollux il-kard fuqu. Li għandek taħmel wa tikkun tatja dan l-uffiċju. Għalix aħna nkunu nistaw noħorġu provisional certificate. li dan ikun bizzejjet biex jikkaverja il-ħtiġi tijak għal dak il-moment. Kull u huwa ċittadin Ewropew għandu dritt japplika għal din il-kard. U jgħat jissa japplika permess għal karti tal-identita il-ġodda jew inkellam billi jnizzell l-applikazzjoni minn fuq il-sit online u jibgħata bil-posta.